L-klijenti tagħna qabdet il-kuċċarda li bl-Ingliż ngħidula il-honey buzzard. B'medda tal-ġwienaħ li tlaħħaq il-metru nofs, il-kuċċarda hija tajra impressjonanti meta tilmaħa, aħseb wara meta jkunu fiq tajja jittajru bħal donnu b'mod maġiku mingħajr laqqas biss iħarku ġwenħajhom. Dan kollu huwa possibbli tesperjenzah intu wkoll matul il-passes tar-rebbija u l-ħarifa meta l-kuċċart ikun qed jimxi bejn l-Ewropa u l-Afrika. Xtajra ma jistuża, Eżatt. Il-kelma passes oġbitni. Passes. Naf waħda jiena kienu jgħidula l-passassa, ma nafx għax kienet passi ħafna jien. Ma xi fjandu x'taqsam mal-passa jien. Ma taqsam mal-asfur, ma taqsam xejn. Almenu, spirajnik, tiftakar f'xi ħaġa. Eżatt. Isma' għaddej ġmielek inti. Apparti li tlejt jien konni zeba. Timlix li prova biex taxħalbis l Mela, li qed nagħmel, qed nagħti passata bil-kulur fuq dan. Issa, din hija r-riċetta li użajt jiena għal cornflower. X'għamilt? Ċiġifieri, cornflower, zitt il-cornflower maż-żeba? Iva, għamilt il-cornflower maż-żeba, issa l-idea hi li kif inhi hekk ma tantx tidher iktar fil-viċin, qabli tkun tidher iktar. Le, qed naraw tax, Fred il-kamerament tagħna biċċa ta' kwadratura vera. Eżatt, li jiġri bil-cornflower joħloq din it-texture li hawn hawnhekk. Ġifieri inti meta ħadd tapplikaħ bil-goff. Ġifieri, inti tfadal li biċċara. Ġol-bot ta' żeba. Eżatt, jiena kelli qisu 100 gramma żeba. 100 millilitru. U għamilt marfa cornflower. U ħawattu? Ħawat kollox, u mbagħad jibda jaqgħad mill-ewwel u jiġi hekk din qisha ġina maħlula. Normali, is-soltu meta tara hekk tbeżżak iż-żeba. Minti qed tapposta qed toħloq dak u qed tapplika biex tkompli żżid it-texture. Qed insawad ftit fuq il-vażun. Sawad basta mhux lili. Le, jien ma sawad il-ħadd. Saraħ moħħok. Bravu. U kull ma qed nagħmel qed nagħlaq biż-żeba u qed inħalli l-imqabbes mhux qed niċċattjah. Għax irrid noħloq dan xi mbagħad wara noħloq effett ieħor biex joħroġ l-effett mbagħad iktar kulur iktar ċar, ħanuża l-ilma, nisprejja l-ilma, il-kulur iktar ċar u jinżel fuq il-ġarra f'tal-każ li hija l-lampa. Il-mastru ħallu fil-mastru, ħanajdlek, jiena tlek li ma tantx kienet qed toġobni, diġà bdiet toġobni iktar issa. Għax imbagħad għandek klijenta, jiġifieri bl-Ingliż jgħidula demanding. Bil-Malti ngħidula vas. Jieħu paċenzja bija da Karlo miskin. Ajma, kemm ġiet sabiħa, kompletament dera differenti ta' xi ħaġa li diġà kellna. Biex ma npoġġix. U hawnhekk inti jkollok daqsxejn sfida iktar milli kieku qed taħdem bi kwietek, jew nkunu qegħdin id-darkom din naħdmu fuq xi ħaġa hekk. Għaliex tkun trid tnixxifa malajr u trid tuża l-hotgun, mhux hekk. Eżatt. Nista' nuża pereżempju l-hair dryer id-dar? Iva, anzi idealment id-dar biex tħaffef il-proċess tuża hair dryer. All right. Għas-sempliċi raġuni li heat gun hija hemmhekk biex iqaxxar iż-żeba. Ġifieri jekk inti żommu għal sekonda iktar milli suppost fil-post titqaxxar iż-żeba. Allora bil-hair dryer għandek iktar, eżatt, ħadkun qiegħed tmexxi naqra iktar ifhem idealment tħalliha tisbaħ u tħalliha tinxef b'mod naturali biex nifrankaw fid-dawl bil-konsum tal-enerġija u kemm jista' jkun ovvjament il-mod naturali ta' kif tinxef iż-żeba joħroġ id-disin ħafna isbaħ milli kieku qed innixfuh bħalma qed nagħmlu hawn. Jitbeżżani dawk il-kuluri. Ters il-bisla. Edha naqra viġin iż-żejjed. Wis. Tajt nibatek lem aħjaru. Mela, jiena kont qed nitkellem ma' Gwen Milux. U għajt li lila ma tarak. Għax vera, sissa inti kont qiegħed kollu d-duq l-affarijiet li qed tagħmel. Iva, ma mbagħad l-aħħar darba iddeċidejna x'kien hemm il-mamma ta' Gwen magħha, imma sallum x'taqgħu. Wara dari ġifieri għax hemm kont. Narakom. Jien illum? Illum titmur inti. Prosti talik. Issa, mur duq li ħadd tagħmel Gwen, duq biss u ġib li biċċa miegħek. Tajjeb? Issa nikolli l-kolla. Ciao!
Fej wasalti, naħrabt l-lum, kif intom? All right, Batlili l-lum. Għaddint moħħu l-lum. Ejja, għatla, taħmur nkellem da xejn molli u koll. Mela l-lum, mux hu ħajqot jiekol u juqot inaqqar issa l-lum mislilek. U l-lum ma nħallilux. Da, zgur, nikola għamlu koll. Trattijiet. Isma, se tagħmel l-lum? Il-lum taf meta ġili kollok laġin u jkollok salsa miegħu u jisek xatibqa tikolla ġina, jiġu is boring. Ekku. Salsa. Allura, illum iddeċidejt li nagħmel qisu daw il-arancini. Qisu, Halloween. Bla ġin ġo fihom. Ħelwin għax ħelwin bit-sokkor? Le. Għax arancini ħelwin Eżatt. għużi, zar. Eżatt. Għala, għajli naqra kif Mela għawek għandi laġin li għattajtu, sewa għattajt laġin u zitlu t-salsa. Sew, ġivdak kien fadallek minnu, Salsa issa li fis-sajf namlu ħafna pasta sellit zuwek. Eżatt. Għanna z-zajjet, pop. Salsa li tkun, ġifiri. Litri. Umbat, ħanżit miegħu għandi bajda mħabta. Kif ukoll Nħallatlek? ija tista' tħallat li inti. Blajnuna vera sabitek, ġifiri. Mela, xum tħalt. Darek tamlu ġifiri. Ejja, All right. Umbat min jaħsel platti? Flimkien. Kollu. Girl power. Ekku, l-lum tlieta. Jena Gwen tajni ħafna d-dar, ħafna. Min jaf xinu jgħamil da, kemmek. Għandi kurzitata. Kajinta, samur ħdem, seħli sa minni, xorta. Kix tiqri għasaw u kol. Mantix dubju, mal-lum etla, trejn zejra. Issa s-salamlu, Gwen. Issa, li ħanamlu, tistaw jew taqlu imma dak naqra mux healthy. Allura ħana ħanqedu għan fil-forn biex nżammu l-figura minħabba li issa qegħdin fis-sajf biex nilbsu il-bikini, dik il-malja. jew malja. Imma insomma, kulħadd iħobb lilu nnifsu kif inhu. Eżatt. Iħossu komdu kif inhu. Tajjeb, ġifieri tibqa' għaddejja bih, kull ma qed tagħmel tħallat il-ħafrak tal-ħobb. Eżatt. Naqra Żar bżarru u melħ. u jekk trid iżdied xi nara ħwar, fas-soltu fil-kċina tkun kreattiv kemm trid. mhux hekk? Eżatt. Fil-kċina, l-iktar ħaġa li taġobni fil-kċina hija li m'għandekx dik il-ħaġa li pereżempju tiddejjem tagħmel l-istess ħaġa, tiddejjem tagħmel timxi ma' regola partikolari. Ta' ma tivvinta. Leġin titħaltu ma' dik it-salsa partikolari, tkun kreattiv kemm trid. Issa hawnhekk qed nara lek laġin kien naqra minn da, jiġri kikun spagetti, kikun xorta. Dejjem Taqta. Issa namlu Eżatt. Ħanirrumblawhom. Ma tiddejjaqx iċċappa sidejk. Le. Kemm niddejjaq jiena kemm ma ninqalax għalija dik. Ara kemm jiffurmaw mill-ewwel. Vera jiffurmaw mill-ewwel. U daw mbagħad kif qalet jew Gwen tistgħu jew tqedhom fil-forn. Għal madwar kemm? Kwarta jsu. Kwarta xi ħaġek. Jew nkella jaqluhom sakemm jiġu naqra crispy. U di idea ħelwa wkoll għal xi party. Fil-verità. Ti tista' tuża jew għal Lunches. lunch tal-iskola, issa nżomma bħalissa skola m'għandhomx. Jew Anka starter, ikollok in-nies. Eżatt. U tuża Jew bħala nibbles. starter. Jew tieħdhom jak il-baħar. Eżatt. Tista' tikollhom kesħin mhux hekk? Tista' kresin, imma ovvjament ikun għadhom sħan. Hija mhux hekk għandi kollox iktar tajjeb. Now you see them. No, we don't. Issa, Għax jevaporaw. aħna ħabba il-ħin il-ħakna minna l-esti mid-dar sewa. Allura rini naqra kif jiġu. Anzi, jgħid li jiena ħanġibilkom għax itni għandkom idea. Hemmhekk għandna plattera. Ma kontx rajtom. Sikkina. Ara xeħlew kemm jiġi sbieħ. ħafna. U tajbin jidru. Issa the proof of the pudding is in the eating, ġifiri. Ħalli fidejja. Ovvjament. U bil-qalb se nagħmilha d-biċċa tax-xogħol. Nista' jiġifieri. Mela, mux jena tofrilek. Ujdu, għamillu għandu għamil. U daw kif għadna tajjeb imorru ħafna tajbin mal-riċetta li għamilna l-program ta' qabel. Tajbin u malajra minni. Ħafna. 4 minuti kollox. Ekku, u dejjem ovvjament nużaw l-ikel li jkun jifdlinna u namluħ b'mod differenti. Ġifieri dejjem importanti li fil-kċina nkunu sostenibli u nippruvaw nerġgħu nużaw l-ikel li jkun fadlinna. Ma naħlu xejn. Ma naħlu xejn, ekku. Ħajma, kemm kienet tajba Gwen? Ma ħallejni l xejn. Karlo, ma ħallejni l xejn. Inkieta. Għalija, u għal-figura. Issa ma darba li ġeja nġibulek biċċa, tox tinkwieta. Għax inti laħar darba ma ġibtinniex. Allura, naħu, ok. Issa wasal il-moment li nilqaw il-missiden li jmiss maħna illi huwa Daryl Grech, illi huwa il-fundatur tal-Breeds of Origin Conservancy. Ftit ġimgħatilu tqajna ma' Dr. Buttigieg, illi huwa membru. M'għandix dubju li sab xi jgħid. Iwa, u bdejna nitkellmu u bdejna naraw ftit ix-xogħol li
li tagħmel laqda volontarja tagħkom l-NGO. Xi ħaġa serja nbattu poġġejx, ma nafx kellix Le, inpoġġi sew, fuq sew, il-kelma sew. b'ingħata miegħi. Li? Li fil-każ noqgħod fuq di faqa. Faqa ġbitu rajtu? Aħna il-ġurnatek ngħaddu għan iċċajta u naqra. Sewa tagħmlu, però. Għandkom il-kunċett sabiħ immens, ġifieri għandkom Grazzi, designer, Daryl. dak kollox xogħol Karlo, ġifieri. Kollox Karlo, u jinbidel hemm illum għal-għada. Aħna bil-qeda u għaddej, miskin. U Alla għaddej, iwa. Naqelbu għas-serjetà. Ma bażikament fl-2016 aħna midħla tas-settur agrikolu. U ġina ħsieb li nistabbilixxu anke organizzazzjoni sabiex inħarsu ir-razzis indiġeni u anke l-ispeċi endemiki li jinsabu Malta biss Maltin. Sewa. Meta ngħidu ġifieri razzis indiġeni, x'tifhem biha bħal eżempju razza indiġena hekk. Ma Xaġa ta' nitkellimx jien Malta, biss. xaġa ta' Malta. le? Eżatt, xi ħaġa ta' Malta, ġifieri l-kelma indiġena bl-Ingliż nirreferu għalha bħala indigenous. Indigenous, sewa. Aktarx kienu annimali li ġew introdotti minn pajjiżi oħrajn, ġifieri Sewa. Malta ma kienx hawn il-mos, mhix imkien ġew. Ġifi mux Maltin propja, tipo, ġewa u Malta. Eżatt, aħna nafu li l-antenati tal-mos u n-naċ tagħna ġejjin mill-Vant Nofsani. Għaliex ġifieri bħala trade route aktarx daw fi żmien l-Imperu Ruman. Il-mos sabu ruħhom hawnhekk ġewwa Malta x'aħna konna wieħed mill-portijiet ta' żmien ir-Rumani, Feniċi, ġifieri l-bejjem ġew minn x'imkien. Sewa. Issa ħabba l-fatt li aħna Malta taf inti, iżolati gżira żgħira, xorta nbidlu minn kif kienu. Ġifieri mill-istat oriġinali tagħhom. Għax adattaw ruħom Adattaw għal-ambjenti ruħhom zaru. process, ġifieri jinnallem naqra wkoll, ġifieri daw l-affarijiet inkun irridhom jitgħallmu lill-istudenti, il-fatt li huwa indiġenu mela adattaw ruħhom kemm mal-klima tagħna u kemm ukoll għall-mart li huwa endemiku għal pajjiżna. Ġifieri bekk huma għandhom vantaġġ fuq razzes oħrajn li huma importati fl-aħħar Sewa. mill-aħħar. Issa, x'taf tgħidli fuq ir-razzes? X'razzes hawn Malta mela? Jien għamil li niftakar ta' Dr. Vuċiġiġ u jien ukoll kont nallem Mela, il-bioloġija. għallek kollox, Jien kont nallem mela. il-bioloġija, ġifieri xi ħaġa xi Dik qed idea ninsejja li għandi. ġie Dr. Mela, Vuċiġiġ. ħanajdlek ara, għandna l-musta Malta, jgħidu. Eżatt. Għandna t-tiġiġa ta' Malta, Sewwa? għandna il-baqra, Mal-baqar ta' Malta. xinaċ ukoll, Għandna n-naċ. eħe, u n-naħla, Għandna n-naħla li hija endemika mbagħad, hemm differenza. sewa. Hija subspecies, sottospeċi. Sewwa. Mhijiex breed. Meta ngħidu breed aħna dejjem niftakru li r-razza ġiet maħluqa fl-aħħar mill-aħħar mill-bniedem. Ġifieri jekk nintik eżempju bil-klieb għax in-nies iktar jossoċjaw forsi iktar familjari mal-klieb. Mara il-klieb inħolqu għal użu r-razzes tal-klieb jekk inti għandna labrador. Għalhekk hemm il-kelma retriever miegħu għax daqqa iġib oġġett. Ġifieri dak il-tip ta' razza hija maħluqa biex jirretrievja labrador retriever xi ħaġa. Bil-karatteristiċi tagħha. Jekk huwa hunting dogger tal-kaċċa, qiegħed hemm għal użu, ġifieri jew biex jimmarka li sab xi ħaġa, fimt ġifieri u l-istess ir-razzess tal-farm. Ġifieri fejn jidħlu in-naċ u l-mos. Probabbli għażiltuhom għax jituk ħalib tajjeb. Mela n-naġa u l-moża jistgħu jkunu kemm mal-laħam però kemm mal-ħalib. Issa fil-każ tal-razzess Maltin, però huma tar-razza tal-ħalib. Ġifieri il-moża Maltija kienet rinomata waħda mill-iktar razzezz li jipproduċu ħalib. Meta konna aħna kolonja taħt l-Ingliżi ġifieri, anke esportaw dawn l-Indja, l-Amerika, ġifieri qiegħda kollha miktuba fil-letteratura. Ġifieri jekk tfittex fuq dal-affarijiet kollox issib. U dik ngħidula l-moża ta' Malta. Moża Maltija. Issa dik il-kurżità tiegħi u li ma tantx naf fuqha, il-karatteristiċi ta' kull razza minn daw. Ġifieri Mela. għaliex il-moża Maltija x'għandha kif narafha l-moża Maltija? Mela, tarafa bħali, fartasa, aħna ngħidula. narawha jew? Narawha. Ġifieri hawnhekk, mela, hemm fil-letteratura waħda mill-referenzi prinċipali hija li jekk hemm moża li hija fartasa ġifieri polt bl-Ingliż blaqrun hija dik Maltija. Blaqrun. Għax fl-istat salvaġġ tagħha l-moża, ġifieri l-wild l-antenati tagħha bħala species kollha kellhom il-qrun. Ġifieri qed nitkellmu fuq il-mountain goat, fuq l-ibex, però tant saret domestikazzjoni fuq il-moża. Kemm ħelwa. Li ġiet ġifieri naturalment titwieled b'mod fartas. Qed naraw il-moża tpejjeb hemmhekk istigallu. Le kif qed naraw il-mos adattaw ħafna għal anke l-klima Mediterranja u anke għall pajjiż tagħna għaliex jieklu kważi kollox, ġifieri kienu utli ħafna. U meqjusin anke bħala l-annimal tal-fqir. Poor men cow kienu jirreferu għalihom anke dak iż-żmien. Għala. Għaliex kapaċi jgħixu bix-xejn. Okay. Ġifieri mhux bħal baqra
għandha ammont ta' maintenance li rikjedi u ammont ikbar ta' ilma li tixrob. Il-moza kapaċi tirrenja f'kull ambjent. U hemm xi kulur partikolari ta' moza jew tkan mhux bil-fors bajda. Is-sabiħ tar-razza jew ngħidu tal-popolazzjoni Maltija u li fiha ħafna varjetajiet. Mara għandna ħafna lwien bil-Malti ngħidu, ġifieri l-lwien tas-suf, ġifieri ħamrani kif qed naraw f'dar ritratt, hemm suwed, safranin, debin ngħidulhom aħna. U mbagħad il-widnejn ivarjaw ukoll kif rajna f'xi ritratti. Isom hemm minnhom jitilgħu il-fuq. L-Ingliż ngħidu semi-pendulous. Aħna bil-Malti dak għandna referenza li bħala torka, għandha widnejja torok. Dik li għandha ftit il-fuq. Se kif ikunu ħariri sar nirreferu għalihom bħala barzak. Mbagħad kif ikunu żgħar rajna xi ritratt ukoll hemm anke termini abbinati mal-widnejn osra, ġifieri garru. Ġifieri dak huwa s-sabiħ tal-lingwa Maltija mbagħad li hemm terminu għal kull varjetà ta' din ir-razza. Anka għal-kuluri, ġifieri l-kuluri jekk il-moza hija tal-lewn ħamrani ngħidu li hija aslija. Jekk kien hija bajda bl-aħmar ngħidu eżempju belqa bl-aħmar, ġifieri hemm daw il-kliem li sfortunatament intilfu. Però jiena nagħmilha marra ħala ġifieri di fil-lingwa tagħna qiegħda, però sfortunatament kollox qed jinqered ukoll. Ma taħsibx li għandkom tiġbruhom ġo ktibek? Infatti bħal huma indiġeni l-annimali u anke indiġenu dan knowledge. Eżatt. U daw in-nies fl-aħħar mill-aħħar ġifieri. Ta' min qed inġabar imma fl-letteratura li wieħed jisa' iva, idea ġdida forsi, veru, imma. Rajna wkoll l-oġol Malti. Dak li kellu l-qrud? Eżatt, l-oġol. Ġifieri dak mhux moża. Oġol, baqar, mbagħad hemmhekk. Okay. Però fir-ritratt jidher raġel, ġifieri dak huwa oġol ngħidulu. Ġifieri bull. All right. Issa Is-soltu jkun ikbar. Ma kbir dak għax qed tara hekk ta'. Okay. Għax dak itwal minni bħala il-laħwa. il-nispalle. Ara ir-ritratt vera jqarraq. Ejwa, jqarraq bik. L-iskop tar-razza kien biex jaħartu r-rababieħ. Ġifieri taf li ma kienx hawn makkinarju allura x'ġara la darba daħal il-makkinarju mbagħad. Il-progress iġib regress x'imkien ieħor. Ġifieri la darba daħal il-makkinarju, r-razza ġiet blawżu u dawn il-bejjem kważi spiċċaw fix-xejn. Infatti sal-bidu tad-disajnijiet, sal-90s, kienet baqa' 3 baqriet li nisa biss f'Malta. U grazzi għall-familja Cortis miż-Żejtun ta' flus u jsibuhom ta' flus u Vince Parnis u li kien hemm effort biex erġajna kattarna minn din ir-razza. U dan huwa xogħol li tagħmlu intom bħala organizzazzjoni. Aħna nippruvaw barra li nippromovu nidħlu wkoll fuq il-konservazzjoni, ġifieri fuq il-ċensiment fejn qegħdin dawn il-bejjem fejn qatt minn qegħdin bħala raħħala, ġifieri aħna nippruvaw nidħlu fuq l-ambitu kollu. Biex dejjem inżommu n-numri tajbin tagħhom mhux veru. Eżatt. Semmejna t-tiġiġa wkoll għax naħseb m'għandniex biżżejjed. Le m'għandniex ħafna ħin. It-tiġiġa ta' Malta. It-tiġiġa ta' Malta x'kuluri? It-tiġiġa ta' Malta mhux kulur ngħidu, hija tal-lewn għax il-Malti propja tal-lewn sewdieni kif qed naraw fir-ritratt. U mela dik ngħid sew jekk ngħidlek li tagħmel bajda kannella? Bajdanija. Kont nafa li tiġiġa kolorita. Le. Is-sewda tagħna tiġiġa s-sewda Maltija u kif qed tara xi ħaġa prominenti. Għandha dik li ngħidula l-widna li jerlow bl-Ingliż li hija bajdanija. Ġifieri dik il-widna ngħidula. Kemm sabiħa? Ħafna sabiħa. Għax għandha Aħna kollu sabiħa. Daqquqa. L-alla. L-alla. Il-kelma propja Maltija. Terġa. L-alla tat-tiġiġa kif qed tara naqra maqluba l-alla. Ġifieri dik li ngħidula komb bil. U tagħmel bajda ċara. Bajdanija. Tara. Sa xi darba nġiblek 4 bajdiet. L-isfar tal-bajda, għax dejjem kelli kurzità fiha. Ikun hemm minnu ċar, ikun hemm minnu aktar skur, it-tiġiġa Maltija tagħmel wieħed partikolari jew inkella skont x'tiekol. L-isfar tal-bajda skont fuq ix qed tira, ġifieri fuq ix qed tiekol it-tiġiġa. Mhux għax Maltija jew tiġiġa barranija. Le, ġifieri jekk kif rajna fir-ritratti it-tiġiġ qed jiraw fuq l-aħdar eżempju fuq il-ħaxix, jiena ħobb nuża l-Malti forsi qed. Le jiena jekk jogħġbok jiena ngħidlek ibżgħat. Iva. Jekk qed tira fuq dak l-aħdar ġifieri id-dajiet tagħha hija bilanċjata, ovvjament jaffettwa fil-kulur tal-isfar tal-bajda. Ġifieri ħajkun iktar oranġo. Anke inti x'in tagħmel froġa x'jiena fil-għodu ġiex bajdiet nieħu. L-orange ħataraħ iktar krimi, aħna ġifieri tagħmel differenza kbira. Dil-ħaġa. Mbagħad rajna wkoll in-naġa ħalli ma ninsewix, in-naġa wkoll kienet tintuża
għal-ħalib imma biex isir il-ġbejniet minnhom, mill-ħalib tan-naġa. U għadkom toħorġu prodotti ta' dat tip illum minnhom Issa, il-bdiewa tagħna qegħdin Dik huwa il-vantaġġ ta' dawn ir-razzezz għaliex aħna nistgħu noħolqu prodott kemm li huwa lokali u iktar li ġej minn daw ir-razzezz li huma medda, ġifieri n-numru tagħhom huwa limitat, ġifieri ara x'valur miżjud għandek fuq il-prodott fl-aħħar mill-aħħar li nista' ngħid kieku li għandi ġbejna li għamilnija Malta u minn naġa Maltija, ġifieri ara kemm għandek iktar valur miżjud fuq il-prodott kieku. Bla dubju. U Però kemm ovvjament iktar irridu sostenibbli xi ħaġa hekk. Eżatt. U rridu naħdmu ovvjament fuq il-konservazzjoni, ġifieri l-ħidma qatt ma tieqaf fl-aħħar mill-aħħar. Ekku, m'għandix dubju. Qed tagħmlu biċċa xogħol tajba ħafna, imma grazzi tal-ħin li qsamt magħna, grazzi ta' dan l-għarfien. Se nsaqsik iktar fuq il-Malti għaliex verament nieħu gost li nirreferu għall-annimali jew il-prodotti tal-agrikoltura bil-klim Malti. Fil-fatt qegħdin nuru anka wara r-riklami kull darba għamilna din ir-rokna ta' il-lenti tagħna u grazzi għal Aron Tanti li huwa fotografu li kien magħna wkoll. Widna jrid ikollok għax in-namur tal-lingwa Maltija Sabiħ. awtomatikament Tiġbdek, hux vera. Ngħidlek jiena ma kontx ġifieri ġejt midħla tar-raħħala eventwalment ġifieri ma' żmien. Ma twilitx. Imma sabiħa li inti żagħżugħ u qed tiġbor dan Żagħżugħ issa tila naqra, U għax iva għandi le daqs anka jenu Kristus wisata żmien ngħidu. Jien għandi iktar. Imma il-fatt illi aħna nistgħu naddu għall-ġenerazzjonijiet ta' warajna u bi programmi bħal dawn nippruvaw Dik li nagħmlu din nippruvaw il-biċċa ta' xogħol. dejjem. Daryl, grazzi ħafna tal-li kont magħna naħseb you, għandna mitqlu deb fik fejn nistgħu niddiskutu Nippruvaw. iktar, nippruvaw inġebdu l-programmi kemm nistgħu. U grazzi Carlos miskina ilu għaddej għal Iwa. Ara, kif bidilha minn dak il-ħin, law. Daryl, se nofru lek dar rigal ta' kummerġus, grazzi għall-lub Thank you diakonija. ħafna. Xaħġa zaħira biex tfakrek Kull ma fika. oska ma xi moza forsi. Issa ngħidu l-Karlo forsi pinġi xi waħda. Tittek ħatajt li biex noqgħod jien moza. Ma tara. Bod. Niltaqgħu minn hawn ftit ieħor, grazzi Daryl.